184 vittma tal-vjolenza domestika benefikaw minn apparat tal-Panic Alarm matul l-ewwel sena minn meta ġiet introdotta din l-iskema mill-Gvern. Dan tħabbar waqt żjara li għamel il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield fl-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità fejn iltaqa' ma' tmexxija u l-professjonisti tal-Aġenzija. Minn dawk li għamlu użu mill-Panic Alarms 179 kienu nisa u 5 kienu rġiel. F'16 il-każ il-vittmi nataw dan l-apparat aktar minn darba fil-waqt li fawdex tqasmu 10 apparati kollha lill-vittmi nisa. Dan l-apparat jingħata lill-vittmi tal-vjolenza domestika li jagħmlu rapport mal-pulizija u wara li jsir risk assessment professjonali jiġu identifikati bħala persuni li jinsabu f'riskju għoli. Meta jiġi attivat l-apparat jippermetti rispons immedjat mill-awtoritajiet u bekk joffri saff ieħor ta' protezzjoni lill-vittmi. F'din iż-żjara l-Ministru Bedingfield kellu wkoll l-opportunità jiltaqa' ma' vittma tal-vjolenza domestika li bbenefikat mill-apparat tal-Panic Alarm. Il-vittma spjegat kif din is-sistema mhux biss tagħti sens akbar ta' sigurtà, iżda sservi wkoll bħala mezz importanti ta' appoġġ u serħan il-moħħ f'mumenti ta' riskju. Il-Ministru faħħar il-ħidma tal-Aġenzija u qal li l-Gvern jibqa' impenjat li jkompli jsaħħaħ il-protezzjoni u l-appoġġ lill-vittmi tal-kriminalità b'mod partikolari lill-vittmi tal-vjolenza domestika. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità Brian Farrugia qal li l-għanewlieni tal-Aġenzija huwa li kull vittma tingħata l-appoġġ meħtieġ sabiex persuna tħossha protetta u sostnuta tul il-proċess kollu. Din l-Aġenzija toffri firxa wiesa ta' servizzi fosthom informazzjoni dwar id-drittijiet tal-vittmi, appoġġ emozzjonali, pariri legali mingħajr ħlas fost oħrajn. Mill-bidu tal-operat tagħha 5 snin ilu l-Aġenzija wettqet aktar minn 7,000 intervent favur vittmi ta' diversi reati.